konx nafx il-bit. Verità. U fej kont nara, pereżempju, nħares lejn, pereżempju, uħti minn dejjem kienet tgħid nixtieq baby, nixtieq. Jiena qatt ma kelli dil-ħajra, infatti kont naħseb li qas għandi motherly instinct, jew ma bżajtx. U għalfejn din nibża minn xi ħaġa li għadha qas biġrat. Mela jiena jekk ħanara, jekk ħanejx fil-futur, qed nimlu l-preżent kollu ansjetà u l-preżent qed nidilfu. Kif kolli li jerġa' jkolli tfal f'ħajja oħra, nġibhom ta' dileta wara li nkun ħdimt fuq innifsi. It-tfal qed iżommu t-tifla ta' ġofija, di girli Annabelle, elaj ħajja ħin kollu. Kelmiet ma' bambinelli, għanna l-Annabelle, nil-akmana Annabelle. Grazzi tal-isterina. Min qalbi, Annabelle hija oħt ir-raġel tiegħi, ġifieri t-tija ta' tfal tiegħi. Hija mamma ta' żewġ tfal, għandhom 2 u 1 ta' Ellie Konina, u kif ukoll l-owner ta' Sweet Carnations Holistic Wellness Center ġewwa Ħażebbuġ li toħod li ħsieb il-kura ta' dwiefer u ta' wiċċi. Polisa ta' ġismi kollu insomma. Kulħadd ikollu bżonn dik in-naqataċ lele. Importanti, ħin għalina importanti. Veru, importanti ħafna. Mela, illum ħan iddiskutu suġġett. L-ewwel net din is-sena f'dan l-istaġun ta' Kelmiet ma' bambinelli li ħassejt li kien hemm missing mis-sena l-oħra kien l-esperjenzi personali. Nitalmu ħafna ma' il-professjonisti, però wkoll nitalmu ħafna ma' xulxin u din ġin narawha meta nitkellmu nagħtu l-pariri li xulxin. U nitalmu ħafna mill-esperjenzi, mill-iżbalji u mill-affarijiet tajbin li jagħmlu l-familjari u l-ħbib tagħna. Allura xtaqt indaħal dik it-taċċ ta' esperjenzi personali li bihom jista' jitgħallem ħaddieħor min ikun qed jisma'na kif ukoll nagħmlu kuraġġ il ħaddieħor fil-każ tas-suġġett tal-lum. Jien din nara meta nara l-iżbalji ta' ħaddieħor, I take it as a blessing. Li dinja talima li it saved me li nagħmel dak l-iżbaljien u fl-istess ħin qed bagħti għalijinti, ma jiena għalija kienet talima, allura taf kif it's something extra. Eżatt. Għax ifhem fil-verità l-iżbalji dak hu s-sabiħ tagħhom li mhux tħossok ħażin li għamilthom, li tħares lejhom b'mod li tista' titgħallem minnhom il qudiem. Eżatt. U l-istess jekk hemm iżbal ħaddieħor li mhux as a growth. We blame. Anzi, ħana xħan nitgħallem minnu, nallamlu, għax kif qed inti għakku. Salvani li ma mittux jien. Mela, illum ħana diskutu s-suġġett ta' li nibdew familja iżjed tard fil-ħajja. Ġifieri qed ngħidu aħna late 30s pereżempju. Guilty. Li ħafna nies ishom jarawha bħala le jekk wasalt sa 35 u ma rnexxilix mela hemmhekk ħanidħol ferja li isma' ħjar le. Għal diversi raġunijiet jistgħu jkunu. Iktar ma jgħaddi żmien l-età medja tal-imara issirhom dejjem tola. Eżempju n-nannit tagħna kienu jsiru ommijiet ta' 18-20 sena kienu jiżżewġu ta' xi 18 u ikollhom baby mill-ewwel. U mbagħad rajna l-ġenerazzjoni ta' wara li kienu jkunu forsi bidu ta' 20s, nofsi 20s, forsi jkunu kien hemm lejn l-aħħar ta' 20s. Issa l-aħħar li qrajt li l-età medja li mara issirhom hija bejn 32 to 35. Għax ovvjament illum in-nisa saru jistudjaw, ikollhom il-karriera tagħhom, iridu jistabbilixxu il-karriera tagħhom u ma ttihomx tort għaliex ovvjament once li jiġu tfal il-peace għalkemm hawn irġiel li jkunu hands-on, il-peace jaqa' fuqhom u hija l-om li kollha titfa' ftit il-karriera tagħha tesajdi, ġifieri li tista' tagħmel u jirnexxielek takwista qabel jiġu tfal fil-verità ħatkun qed tifrankah minn wara. Mela, inti sirtom ta' 38, kont ħatalaq 39. But pregnant, le, kont ħatalaq 38, kont ħatalaq 38. Meta kelli l-ewwel wieħed. Kemm nixtieqek tixxerja magħna l-esperjenza tiegħek ta' x'waslek biex tagħżel l-issirhom ta' dik l-età u mhux qabel. Waħda mill-affarijiet kienet ma konx nafx il-bit. Verità. U fej kont nara, pereżempju, nħares lejn, pereżempju, uħti minn dejjem kienet tgħid nixtieq baby, nixtieq. Jiena qatt ma kelli dil-ħajra, infatti kont naħseb li qas għandi motherly instinct, mentri it wasn't that. Jien fil-verità kelli biża'. U rrealiżajt x'inhi dil-biża' hija meta kelli 34 u kelli boyfriend long distance u dak iż-żmien
long distance, ovvjament text, video calls, bla bla bla. Jew niltaqgħu rid insifer u bat li message plain, do you ever want kids? Għas konna xaw jieġbu, għam 3 tim għal bis nibatlu. Ghosted, literally. U l-ħaġa jien mhux għax rid naħraba, jien ma kontx naf x'irrid. Allura l-ħaġa kienet alright, do I ever want kids? Yes or no? Jekk parti minni hemm yes, jekk parti żgħira kienet iva, mela x'qed iżommni milli nagħmilha. Kienet il-biża'. Issa x'biżem ħafna biża', ma kienitx il-biża' li għax qed nikber u jista' jkun hemm xi diżabilità jew whatever, għax jien nemmen li jekk Alla jibgħatlek xi ħaġa għax minn hemm kellek tgħaddi, sinjal li hemm xi ħaġa oħra xienx nigwadanja minnha, ġifieri ma kienx dik. Kien il-biża' li jien mhux ħajkolli ħin għal din it-tarbija. Alright. Għax għalija li tagħti il-ħin il-persuna hija xi ħaġa kbira ħafna. U tant ħajti kienet minn xogħol għal ieħor ta' żmien ukoll kelli il-business tiegħi. I lacked boundaries, ma kontx naf ngħid le għal ċertu ħinijiet, ma kontx naf ngħid le għal ċertu xogħol. U tiġi mbagħad fi stat fejn tirrealizza li isma' għandi bżonn naħdem fuq innifsi. Għaliex mela jekk ma nafx ngħid le għal ċertu xogħol, it's a question of money. I want to earn more, or it's a question ta' mhux qed jirnexxieli il-persuna jgħidilha le dak il-ħin ma nistax. U dik kienet, ġifieri anka għand terapisti mort biex nipprova nidentifika x'inhu jiġri. Jien għala qed inżomm da xogħol kollu, għala qed niġi exhausted, minn xi qed naħrab. U ġej f'punt fejn mbagħad wasal li rid naħdem fuq innifsi, the next step kienet naħdem fuq innifsi, nara jien fejn qiegħda, nistabbilixxi boundaries, healthy boundaries fil-verità. U minn hemmhekk imbagħad we go for the next step. U realizzajt li the next step hija li nsib il-persuna li naf li nsib dik ix-xi ħaġa li qed timlini, ma kontx naf x'inhi, ma kontx naf fil-ħajja, ma kontx naf. Sama iltqajt mal-persuna u qed okay, this is it. This is what I want. Can I live with this person for the rest of my life? The answer was Issa ma tkunx taf x'ħajġri fil-verità. U hija ma Is he the right person biex ikun missier it-tfal tiegħi? The answer was bil-frilli u l-fjuri kienet għax naf li l-partner li sibt ovvjament. So dik kienet ukoll waħda l-reżel kienet waħda mill-biża' kbar li kelli. All right. Mela kont diġà stabbilixxejt li l-biża' tiegħi kienet li ma nsibx ħin għat-tarbija. Ħadimt fuq innifsi u rrealizzajt li ma kellix ċertu affarijiet u dawn bdejt nistabbilixxihom naqra. All right. U mbagħad ovvjament tarbija ma kontx nagħmilha waħdi, mela rid nereb ukoll biża' oħra dal-persuna ħajkun l-aħjar persuna l-uliedi. Once li sibt dik u ħassejt għax mbagħad ovvjament meta ħadim fuq innifsi bdejt inħoss li l-gut feeling nista' nafdah iktar, meta stabbilixxejt dik through my gut feeling at the end of the day, u mbagħad hemmhekk kont lesta ngħid irrid it-tfal. And you went for it. And I went for it. U ġbitek u rġajt għamilt. Jiena rrid li jkolli tnejn wara xulxin, eżatt wara xulxin. U hekk ġew għax kull minn bejniethom sena eżatt, it-tnejn twildu fl-istess ġurnata, sena apparti. Mhux għax firajlek, ma insomma hekk ġew u m'għandix dispjaċir lanqas apparti l-hemm il-kelb fl-istess ġurnata. Ma dak biex taqgħod it-tlieta ta' fuq il-borna ta'. Eżatt. Xtaqt li jkunu flimkien għax mela l-ewwel nett ma xtaqx li jkolli tarbija waħda issa da fuq qiegħed nitkellem. Ma xkulħadd għandu opinjoni differenti. Jiena għandi uħti kbar u hija iżgħar. U naf li ma nistax nimmaġina ħajti mingħajrhom. Niġġieldu, nitkellmu kuljum, aħna close nċemplu xulxin kuljum, le. Ma nistax nimmaġina ħajti mingħajrhom. So ma rridx li dat tifel jew tifla whatever. Jitrabbew mingħajr qaħwa għalkemm xorta it-tfal tiegħi għandhom uħta oħra min-naħa tal-missier
wassi lemma jiġgeb kbira. Eżatt, U dik dik li kienet ġġieb. ukoll fuq moħħi wet. Taf kif l-ewwel ma jiltaqgħux kuljum u secondly nixtieq li dan jixxerja ħajtu ma' persuna oħra li hija iktar close fl-età. Issa meta tikber fil-verità, il-closest tal-età ma tibqax tħossha bejn weħien 8 snin imma li jisu daqsi. Ħares leħ, joħosni daqsu, jieħosni daqsu t-nżinżer. Jew, taf kif ma narax id-differenza, meta konna żgħar kont tinħass ħafna. Żgur, eżatt, iktar ma tikber. Ġifieri la jikbru 12 sena bejniethom mhux ħataffettwa wisq. Eżatt. Imma sa ma tasal għal dik l-età, there's quite a long stretch. Għax jidu jimmaturaw iż-żar biex jiġu jizom fl-istess livell tal-kbar. Eżattament, eżattament. Ġifieri dik kienet ir-raġuni għal xiex jindom nistenna. Issa kieku kellek terġa' tmur lura. Tistenna daqshekk jew tippjanhom qabel. Ara ġieli ngħidu din xi ħaġa li nirraġuna nsaqsija lil nnifsi u nirraġuna ta' spiss. U dejjem nasal għall-istess risposta. Kieku kelli ngħix ħajja oħra u nibqa' niftakar dil-ħajja, nagħmel it-tfal 20 sena. Għaliex ovvjament għandi ċans nikber magħhom u kollox. Imma naf li mhux possibbli ħa niftakar dil-ħajja, allura nippreferi li t-tfal nerġa' nagħmilhom ta' din l-età. U x'in ir-raġuni? Mela ta' din l-età jiena dak il-ħolm li kelli meta kont żgħira, meta kont adolescenti u meta kont adulta żgħira ta' 20 sena, stajt iwettaqhom. Ġifieri s'issa jiena ma nħarġx lura u ngħid għax biex qed ngħidlek m'hemm xejn li ngħid x'taqt tagħmel ta' m'għamiltix. Ewwejja ma. Imma mhux għax ma kellix iċ-ċans, għaliex jiena ħadd deċiżjonijiet differenti għalhekk ma sarux. Għax inħares lura ngħid ara mela jiena xtaqt nistudja, studjajt, xtaqt niftaħ ħanut u għamiltu xtaqt nsifer, għamiltu xtaqt noħroġ u nagħmel lejl barra, għamilta. Taf kif allura qisu ma kienet tfadalli xejn iktar innovattiv x'nagħmel. Tgħidli allura ġib żewġ titfal biex timla ħajtek. Il-verità vera jimlewlek ħajtek. Żgur li jimlewlek Imma ħajtek. that was the next step, without having regrets, li jiena kien hemm xi ħaġa li mmissjalita fil-ħajja, so illum tgħidli timmissja li tagħmel lejl barra ngħidlek għax xejn. Nagħmel li l-barmin, tax huwa l-botil. Imma mhux li barra u nixrob, ma nimmissjom xejn. Nimmissja li nsifer waħdi, I've done it so many times, li fil-verità, it was a nice experience, għamilta, nirrakkomanda. In my 20s, in your 20s, just go out and do it, travel the world. Jiena ktejt lillu il-ġurnata s-sifer waħdek, Lek nien preferi nħu tfal miegħi. And I experienced that with them. Għalli xija xi ħaġa li kont diġà esperjenzajt. X'in esperjenzajta, jiena ma kien hemm ħadd li ċaħħadni minnha, jiena ma ħossni nċaħda minn xejn fil-verità. I was free to do what I needed to do. Allura issa, ovvjament, dik il-freedom sa ċertu punt hemm għada, qed ngħid sa ċertu punt għax ovvjament bit-tfal biex qed ngħidlek tittieħidlek tinbidel. Tinbidel, eżatt. Tinbidel. Il-ċirkostanzi tal-ħajja jinbidlu. Eżatt. U ħaġa oħra li kienet ukoll lillum ngħid nixtieq it-tfal ta' din l-età hija li llum il-ġurnata ma taffettwanix xi ħadd ieħor. Illum il-ġurnata nara isma' I know what I want, I know what's needed, this is my family and I take the decision. Illum ma jiġi ovvjament parti mill-biża li kellha qabel ta' tfal kienet ukoll ħajtek tinbidel ta' ħajtek ma tibqax tiegħek ta' illa kull 1000 storja, miljun storja Vera, vera, tismaħa ħafna din. Tismaħha mhux b'intenzjoni ħażina, imma l-esperjenza ta' kull hija differenti. Eżatt. Illum ta' dileta naf li dik hija l-esperjenza tiegħek. Nisimek ma taffettwanix. U nużaw ukoll fuq tfal. L-ġieli pereżempju jitla fuq siġġu t-tifel u ngħidlu Elik, moħħok hemm. Ma ngħidlux iżel minni mhux ħataqa', Elik moħħok hemm. U mbagħad ġieli ngħidlu isma' jekk ħatmur fit-tarf, il-probabilità li ħataqa'. Issa jekk dejjem imur fit-tarf, irrid jaqa', that's his experience. Jiena
ma jinħad biex nisraqlu dik l-esperjenza. L-esperjenza. Jien meta mort fit-tarf bil-clumsiness kollha tiegħi, waqgħet u nsabat. U forsi hu għandu cat moves. Ma jaħx. That's his experience. Ara tal-limt li maturajt tal-mod li kikolli li jerġa' jkolli tfal f'ħajja oħra, nġibhom ta' dileta wara li nkun ħdimt fuq innifsi. Żgur, għax inti għaddejt minn ċertu esperjenzi fil-ħajja li għalmuk u iktar ovvjament ma tistenna, iktar ħadd esperjenzi. U minn kull esperjenza ħadd titgħallem għax allura inti isek għandek basket ta' esperjenzi ikbar minn ta' xi ħadd li huwa iżgħar li ovvjament jekk tużhom tajjeb dawk l-esperjenzi kif jiena ninsab ċerta x'nafek hekk qed tagħmel, qed tużhom bl-aħjar mod biex it-tfal ittihom tispjegalhom l-esperjenzi b'mod li kif naraqi through the experiences mill-esperjenzi li għaddejt minnhom, it's not just an experience. Illum minn ċertu eta xin immur lura, sa mort lura anka meta kont żgħira, rajtu minn perspettivi differenti biex jiena dak li ma servinix tlaqtu, imma mhux ġast tlaqtu u xejjer marrieħ, ħadd it-talima and let go. Allura llum xi niġi biex ngħaddi ċertu informazzjoni lit tfal, mhux qed ngħidlek dejjem tkun hekk ta' għax ġieli I'm exhausted u dar raġunament jiġi clouded ġo sħaba u ma nibqax nirraġuna, imma l-maġġoranza tal-ħin hija meta niġi biex ngħaddi ċertu tagħlim lit tfal nirrealizza li isma' anke jekk pereżempju ġara xi ħaġa ma rridx inżidilhom it-trawmiet li huma tiegħi nitfgħu fuqhom dik li qed nipprova ngħid. Li huwa iktar aware ta' ċertu affarijiet li forsi. Li dik tiġi ċertu esperjenza u ċertu ħidma fuqek innifsek li qed tfemtieru qasandek biex qed ngħid ma tiġrix il-ħaq. Le maġġoranza qed isserti ngħid. Tkun għandek titesperjenza l-ħajja. Tkun għandek titesperjenza. Mill-lenti ta' carefreeness qisu. Eżatt. U nimmaġina min jaf kemm iżommu gżar it-tfal. Jiena narak, jiena rajtek meta l-aqwan iż-żgħir taqbes u tola meta tiftakar meta ġie Olaf id-dar taqbes u tola u tisfen. Kont isek kważi tifla ta' 10 snin b'tifel fuqek, ġifieri. Nemmen jiena nara fik għax issir nafek ukoll illi t-tfal iżommu gżar. Bil-fors, għax inti meta għandek tifel ta' wan. Dak iż-żmien kelli tifla kienet għadha baby, 3 xhur kellha. 3 xhur. U tifel ta' wan, mela dan tifel irid jifraħ. Issa bil-forsi tkun hemm miegħu, għax daw għal miskin għal tfal oħrajn kienu ħajqilbuha allura rid timur miegħu u ngħidu jifraħ. U nurih kif jifraħ, u nurih li it's okay li tifraħ, u nurih li it's okay illi tkun daqsxejn bela. M'hemm xejn ħażin, eżatt. We're in a safe space, and the money is close tagħna. Asli kieku, you just be yourself, you just enjoy it, and that's it. Because this is life. Li mhux għax bil-fors kun ma nies close. Eżatt. You just be yourself. If you feel like dancing and having fun, just do it. Issa, ovvjament, kwajra xilili namela. Eżatt, mhux ħajtu feħej tal-lima. Eżatt. Kwajra xilili tfal. Allura, I have to be young. I have to stay young. You waste it. And thanks to them I stay young u kol ġifiri. Għax xikultandu mbagħad nuża anka lija personali ġieli nkunu tiex nintefa' nisfen għas inkun naf hemm madwar, inkun ġo bubble. Literalment. U l-gost li nieħu huwa inkredibbli, ġifieri dil ħaġa thanks to them li jiena qed infakkar li l-nifsi that I have to stay young. It's a cycle. Yes, tfal leħe fil-verità jien naħseb nemmen li jerġgħu għandhom ftit memorji mitfulija tagħna, ġifieri. Mela, għajmu t-tifla ta' ġofija, tfal tiegħi għajmu lit-tifla ta' ġofija. Li kien kont diġà naħdem fuq, għandu kont naħdem fuq innifsi, imma huma qed iżommu dik it-tifla ħin kollu preżenti. At least meta nkun magħhom, għax meta nkun ix-xogħol xi kultant dik it-tifla tkun mhux dejjem ġievi toħroġ. Imma dik hija l-ispjegazzjoni. It-tfal qed iżommu t-tifla ta' ġofija
di girl li Annabelle, Eli ħajja l-ħin kollu. U taħseb li jem, ħanejtek, inti bdejtejt li naħseb ħafna fuq qadim li jekk kikun nerġa' mmur lura nżommix l-istess età jew nagħmilhomx qabel. X'inhi r-raġuni li taħseb ħafna? Taħseb li ġieli forsi tinkwetak li hemm xi żvantaġġi tagħha? Essaċ le, imma ngħixu f'soċjetà fejn jew f'pajjiż Could be. fejn meta pereżempju dak li jkun ngħidlu l-età tiegħi ħana laq 41. Xahar oħra, xahar ieħor. ċari juħor issa? Li dak li jkun ngħidlu tfal tiegħi pereżempju għandhom 1 u 2, il-ħallu dom taħsibha. Fil-verità ma tafetwanix, imma still it gets me thinking. U ngħid għalija it was a positive thing and it still is, għalhekk dejjem għall-istess answer, għall-istess risposta. Imbagħad it gets me thinking affarijiet oħra. Għax mbagħad dak li jkun insaqsi, immala. Għax tallimt li insaqsi. Ħalli tgħallem fil-verità mhux b'kużetta, immala. Għax hemm ħafna riskji ta' saħħa u hekk. Mat ovvjament nirrealizza kemm xi kultant ngħixu f'ħafna biżgħat. Ħafna biża. Issa minix bl-ebda mod ma jien qed ngħid illi go for it għax m'hemmx riski. Imma riski hemm dejjem. Riski hemm dejjem, eżatt. Ġifieri imma jekk ħankun jiena vera nixtieq xi ħaġa u ħanħalli l-biża' ta' xi ħaġa fil-futur tikkontrollani l-preżent, mela hemmhekk I'm failing somewhere. U dik li nipprova u għalhekk imbagħad taf kif it gets me thinking, it gets me asking, it gets me realize. Allura kuljum meta ikolli dak tip ta' realizations diki l-ħaġa. Nibgħat meta xi ħadd ieħor iżgħar minni jistaqsini pereżempju ma bżajtx, tipo għalfejn din nibża minn xi ħaġa li għadha biġrat. Mela jiena jekk ħanejx fil-futur, qed nimlu l-preżent kollu ansjetà u l-preżent qed nidilfu. Jekk ħanejx fil-passat, għax fil-passat ġrali hekk u għax hekk u għax qed ngħix il-preżent għax jien għaddi hemm wara. Ġifieri għalhekk nibqa' ngħid illi nerġa' nagħmel l-istess u no regrets. Di veri, ħafna fil-fatt dik kienet għalhekk vera xtaqt nagħmlu diskors għata fl-imkien. Illum il-ġurnata u ħafna biża, anka naħseb mill-fertilità jibżaw li once li jaqbżu 35 mhux ħajnexxielhom jinqabdu pregnant in-nies, I mean jisqgħu min. U biologically huwa il-każ li once li mara taqbeż it-35 iċ-chances jibdew jonqsu għaliex il-bioloġija tal-mara hija magħmula hekk, biss ma jfissirx li m'hemmx ċans kompletament u ħajkun hemm problemi żgur, għaliex dajja fuq hemm xi ħadd li għandu fuq 20s illi kellu l-problemi, u mbagħad għandek il xi ħadd illi pereżempju ta' 38 prova mal-ewwel darba rnexxu li jinqabad pregnant. Ifhem dak kull persuni hija differenti, biss jekk jiena kif nemmen jiena u minix qed neskludi dak li tgħid ix-xjenza u tobba li ta' ċertu età hemm iktar riski, ġifieri minix ħanidħol fiha. Imma jien nemmen ħaġa illi meta inti qed tgħix ċertu biża', awtomatikament il-ġisem ħajirreaktja għal dak il-biża' għal jkun hemm ċertu blockages. Ġifieri jekk inti jiena dħalt f'dak il-mindset illi whatever happens qed jiġri għalija. Ġifieri jekk jiena nixtieq llum li ikolli tfal and it's not happening, ifisser li sinjal li ġo ħajti mhijiex tajba għall-mument tiegħi bħalissa. Hemm options oħrajn illi xorta ma nixtieqx nidħol fihom għaliex kull persuna hija differenti. Eżatt. Jien pereżempju mbagħad kont ngħid mela I've set my mind illi jien nixtieq tfal. Ma jkollix biological kids, jien I'll go for adoption. Għaliex hemm ħafna tfal, imma dik hija mbagħad opinjoni personali. Eżatt. Bħalma għandi l-opinjoni personali fuq l-IVF ngħid mela ma setax ikollha biologically mhux ħambabas mbagħad. Imma dik hija it's a personal thing. Eżatt. Ġifieri
nidħol fija kif wasalt għalija. Imma il-fatt li I let go of fear, I let go of guilt, kien hemm meta kont iżgħar fejn kelli problemi jien fiżiċi li most probably kienu jżommuni milli kolli tfal. Okay. Imma mbagħad meta iddeċidejt u I let go of all the fears fil-verità, mhix faċla kemm tinstema'. Żgur. Għax trid ħafna xogħol biex tasal għalija u dejjem il-biżgħat dejjem jitfaċċa oħra u telba, titfaċċa oħra u imma meta inti ġismek, għax ovvjament jien nemmen li it's a holistic thing. Dak li naħsbu, ovvjament il-ġisem ħajreazzja għalija. Ġifieri li rrid ngħid hija once I let go of certain fears u mbagħad I was open li whatever happens, it's gonna happen. Għax sinjal li minn hemm għandi ngħaddi. Ħaġa oħra, nsejt kienet bilba, kont nsemmi xi ħaġa importanti u nsejtha all of a sudden. Ħaġa oħra hija li għalkemm jgħidulek li hemm ċertu riski ta' diżibiltajiet, ukoll jiena kont open illi jekk ikolli tarbija b'diżabilità, sinjal li minn hemm kelli ngħaddi għax hemm xi ħaġa aħjar għalija. Okay. Allura neħħejda l-biżgħat kollha. Once neħħejda l-biżgħat kollha I was open Li taċċetta dak kollu li jiġi għalik. Għax temmen li kellu jkun għalik jisu l-esperjenza ta' ħajtek. Meta kont ilha bil-kbir belik, kont għadni ġo salon. U ħafna kienu jgħiduli u jien kont inħoss li boj. Mill-ewwel kif konna fl-tqila li r-relżejt li tqila qabel immissejt l-ewwel period, I was so in touch with myself at that time iktar mill-lum. Għax ovvjament kelli ħafna inqas affarijiet mill-lum ħajti. Nis kienu jgħidu li u l-aqwa li jiġi b'saħħtu. U jiena risposta tiegħi kienet tkun l-aqwa li jkun baby kuntent. Għax għalija tgħidli mhix importanti l-baby jkun b'saħħtu mhux ovvja importanti, imma ma kienx id top priority. Għax tista' għalija tista' tkun f'qiegħ ta' sodda tkun ferħana. It-top priority tiegħi hija li you live a happy life in whatever situation you're in. Mhix dejjem faċli. Żgur. Imma hekk kont nara, allura jisnidħal jisal mindset tiegħi fil-verità. Kif jirnexxielek tibbilanċja il-ħajja ta' b'żewġ titfal żgħar mal-ħajja tax-xogħol? Jirnexxielek issib bilanċ? Ara, dak kull ħaġa oħra qatt ma tiġri overnight. Eżatt. Ġifieri llum il-ġurnata parti żewġ tfal, erġa' taħt il-business tiegħi li was it easy biex insib bilanċ ngħidlek le għax għaddew 3 xhur miftuħin u xi 3 xhur oħra biex irranġajt il-post. Biss min-naħa l-oħra issa tinħoss li qed insib bilanċ, insib posti kif nagħmel l-appuntamenti, naħli ħin biex imur għat-tfal, ikun hemm ġurnata fejn it-tfal tiegħi mhux childcare ukoll, ġifieri għax nemmen ma kienx choice biex jiena mur għax-xogħol, kienet choice li nieħodhom il-childcare għaliex ħassejt li that was the best option għalihom biex jitgħallmu u jikbru bil-mod tagħhom għax id-dar ovvjament ċertu affarijiet jiena m'iniex kapaċi nagħmilhomlhom. Hemm min iktar imma apparti dik li għandi l-għajnuna taċ-childcare u ġieli once a week imorru għand nanna u once a week imorru għand nanna oħra, ġifieri da jkollhom darbtejn fil-ġimgħa wara childcare għandi l-għajnuna tan-nanniet. Ma nkunx irrid li nitfa' l-peace fuq in-nanniet imma iktar milli dik għax nixtieq ingawdihom jien ukoll. Ġifieri sakemm sib dak il-bilanċ, it wasn't easy. Imma issa sibtu ġifieri naf li eħed a certain time mela jien dak il-ħinijiet ma jkollx appuntamenti hemmhekk illum pereżempju għadha għandhom xogħol, allura rrid insajjar nilħaq naħseb li ħansajjar xi ħaġa li l-għada kemm tissaħħan mhux irid nibda mill-ġdid. Eżatt. Ġifieri sakemm sibt ir-rutina tiegħek. Ovvjament it took time bħal kull ħaġa oħra. Ekku. Imma mbagħad xi kultant imbagħad jinqal on top, xi kultant ma jfilħux u xi mbagħad you'll work around it. Eżatt. Coming from a person li nagħmel schedule u rrid nżomm magħha,
U kollox, it wasn't easy, imma tfal għalmuni li isma, you need to be flexible. U għed nitallem. ċili nkun jisni chewing gum nitawweċ, u ċili nkun jisni soqta sidra li ma nistax nitawweċ u at the end of the day min ibati. Jien. Allura nirrealizza li being flexible and flow with things hija ħafna inqas diffiċli. It's all in my head li rrid kollox eżatt kif irridu jien. Allura l-ġurnata tal-limt li biex insib bilanċ I just flow with things and I prioritize. Ma jfissirx li ma jkollix to-do list, għax dik dejjem nagħmilha. Għamla dubju. Imma minn dik to-do list li l organizzata I prioritize. U magħha to-do list xi kultant iżid u mbagħad xi kultant awtomatikament ikun hemm xi ħaġa li tillidjani għal xi ħaġa oħra li nkun nipposponi u ngħid oops issa ċans. Ġifieri u mbagħad tiġi waħedha, tidħol f'ċertu qasnejt rutina, tidħol f'ċertu flow għax qasi rutina. Ekku. Illi it makes it easier to balance things out. U naħseb li tħossok iktar bilanċjata minn meta qabel ma kellek it-tfal il-fatt li titmur id-dar u hemm xi ħadd jistennik u forsi qabel taf li ma kien hemm ħadd jisu jistennik. Tħossok iktar bilanċjata minn qabel? Illum għandi iktar mħabba lejn il-ħajja fuq hekk. Għala, mela qabel kont nirraġuna u qabel ukoll kelli ċertu nuqqasijiet, speċjalment boundaries, healthy boundaries. Qabel kont nirraġuna u iwa, m'hemm ħadd jistennini id-dar, il-klib kont nagħdu miegħek kont nixtaq xaġvi, m'hemm ħadd jistennini id-dar, mela billi nżomm appuntament ieħor. Dik it-tip ta' ħajja li m'għandix skop għal ammur id-dar, ma m'hemmx raġuni għal ammur id-dar, u waslitni għal ċertu żbilanċ f'ħajti li kelli bżonn nieħu anke kura għalija, kelli bżonn anke nieħu terapija għalija. Għax meta bdejt insaqsi nifsi isma' għal xi qed naħdem dassija kollha ġieli minn 5 filgħodu sa 11 ta' bil-lejl bin-nies ġew salon u l-għadra nerġa' minn 5 filgħodu sa 9. Ġieli kien hemm klijenti jġibu li l-ikel għax miskin għadekaw u jġibu li l-ikel. Taf kif? Tibda tirrealizza isma' qed nagħmel din għax nieqsam il-flus jew qed nagħmel din għax ma nafx ngħid le. Illum il-fatt li hemm it-tfal mux għetnejta għal-partner li imma il-partner jgħaf ikun iktar understanding. Eżatt. Anka aħna bħala adulti ngħid għax dak jista' jifhimni. It-tifhem ma jifhimnix li isma' l-mami kif għadha ma ġietx. Samt minna ta' flaxija l-mami ma ġietx ta'. Kif ħatfehmu għax daw għandhom rutina. Għandhom rutina l-annimali fil-verità. Tgħidet qabel it-tfal mal-klieb ċertu affarijiet iva. Għax daw ma jafux jaqraw l-arloġġ ma jħossu li sar il-ħin u l-mami għadha ma ġietx xara. Allura jiena, I have to be there. U mbagħad xi tidħol id-dar u tara l-fer. Priceless. It's priceless. Ġifieri anke l-fatt li ġieli ġib kit-tifel. Xorta, it's priceless tgħidli għax qed jibki kemm inti. Imma l-fatt illi dat-tifel ġie għal-comfort. Ifittxni għal-comfort, mela ġomuħ il-lallu, I'm so important to him. Allura, I make it a point li I'm there for him. Diki, sens ta' sens ġdijt li ta' l-imħabba li ta' iktar għand il-ħajja. Jo, ovvjament, hemm responsabilità ta' żewġ umani żgħar. Għasnejdulhom babies ta' umani żgħar għax. Umani ekku. Jifhmu kollox. Tfal jgħalmuna ħafna d-dien. Jgħalmuna ħafna, ġifieri jiena nħoss li jedem hemmhekk biex nigwidhom, mhux biex nagħllimhom biex nigwidhom. Huma jgħalmu lili. Huma jgħalmu lili għax jiena rrid nitgħallem kif nikkontrolla. Mhux nikkontrolla as-saġġ kif I contain and manage my emotions. Biex li l-om għana fetwux ħazin, imma fil-verità qed nagħmel ġid kbir għalija. Biex kont nkun qed ngħidu werża, calm down. Ejja nibdew pass pass. Qed nagħmilha għalija mela minħabba fik kienet ikolli nitgħallem din, mela qed nibbenefika jien u mbagħad din dak li qed nitgħallem jien qed nagħdeħlilek. Nagħdeħlilek, eżatt. Fis-sitwazzjoni tiegħi mhux qed ngħid ta' kuljum il-ħin kollu tiġrijek għax ġieli nisgarra, imma l-maġġoranza jgħalmuni ħafna.
U meta nitlifa ukoll, meta ġieli nitlifa għax I'm human, mbagħad nirrealizza u tallimt niskuża ruħi wkoll, anke ma' tarbija. Li ma Vera, xi ħaġa tkellimx. tagħmel effett għax huma ħajjitalmu li meta inti forsi ankuma qabżitilhom jew irrabjaw għal xi ħaġa tfal ikollhom ħafna emozzjonijiet li jisom ikunu għadhom fetta li ma jistgħux jikkontrollawhom sew. Il-fatt li qed il-mama orajt qabżitilha. Ma wara skużat ruħha. Ġilli jgħidlhom isma' sorry, I got upset, ma kellix vera inti għamilt hekk, imma jien ma kellix għalfejn nirrabja b'dak il-mod. Okay. Ma apprezzajtx għamilt, imma ma kienitx ir-reazzjoni tiegħi ma kienitx tajba, ma kienitx Sedat kienet aħjar. ir-reazzjoni tiegħi ma kienitx ekwivalenti għal dak li għamilt. It Okay. was too much. All right. Li ġiet too much because mommy is exhausted. Il-mama kera jiena, so niskuża ruħi. Ma kienx ħaqek dik il-punishment. All right, Dak okay. il-moment għajtulek għax ħassejt, ma kienx ħaqek għall-azzjoni l għamilt. Dik l-azzjoni ma kienx għal dak l-ammont kbir. Okay. Allura anke hemmhekk lilhom mbagħad huma awtomatikament qed jitalmu illi isma' il-valur tal-affarijiet. Tal-affarijiet ekkom. Mela jiena naħseb illi iddiskutejna ħafna affarijiet interessanti, tallimt ħafna llum minn għandek nisimak, ħadd gost ħafna nisimak. Tiskanta kemm hekk xi ħaġa li pereżempju forsi tgħid persuna kbira x'nista' nitgħallem minn għandha pereżempju fuq motherhood. Jekk jiena qed nesperjenzaha wkoll, imma vera sirt om qabli. jiena sirt om qablek, imma vera toġobni l-perspettiva tiegħek. Nieħu gost nisimgħek li għalkemm jiena sirt om qablek u forsi kelli l-esperjenza qablek dik li rid ngħid billi dan għax ma werdjajtix tajba. Xorta li għalkemm inti sirt om warajja, xorta nieħu gost nara l-perspettiva tiegħek u il-mod ta' kif trabbi tfal tiegħek. Li inti persuna li għandek iżjed esperjenza fuq ċertu affarijiet tal-ħajja u għaddejt minn esperjenzi li ma għaddejtx. Allura forsi tarhom mill-lenti differenti mill narhom jiena. U tallimna ħafna bis-serjetà. U llum vera ħadd gost niddiskuti miha. Grazzi. Dil-ħaġa rrealizzajt illi kull ħaġa nagħmlu tiġi minn ġofina. U kull ħaġa nagħmlu li ma toġobniex għax fil-verità meta tkun irrabjata ansjuża, fil-verità lilna nfusna qed iddejjaqna. Flok ninsaqsi qalet nagħmilha, insaqsi lil innifsi x'għandi nieqes. Ħafna drabi tkun self-love. So dik li tallimt l-imbagħad once li you get there u għalhekk tikket ir-raġuni għala minkejja li ħlift kemm ħlift li ħlift li ma nerġax nidħol fis-settur li kont fih qabel, dik hija l-ħaġa li ġaġi ġabitni lura. Għax mill-post ta' fejn qiegħda li qiegħda f'ambjent fejn dak li jkun nista' di mhux nagħlimilu dan. Titrasmettija forsi? Nitrasmettija. And then it's up to the person jekk iridx jew Jew le. jew le. U mill-esperjenzi li nisma' jien nitgħallem minnhom u minn dak li tallimt jien ngħaddih il-ħaddieħor. Ekkom. Ġifieri normalment dik li jiġri l-ċeħrin ta' ġo salons ta' hekk, normalment ikun illum il-ġurnata dawwartu evolvejtu aktar milli dawwartu għal mod kif nitalmu minn xulxin jien mill-esperjenzi tiegħek, jien għaddejta, proċessajta u għaddejta. U m'hemmx għax jiena madar aħjar, għax ma teżistix jiena Kulħadd ħajamel l-aħjar għal uliedu. Fil-verità kulħadd jagħmel dak li jaħseb li hu L-aħjar l-aħjar. għal uliedu. What you know best. Ekkum. Issa jekk ġibt esperjenza ta' xi ħadd u applikajta, good for you. And good for those kids għax fil-verità dawk huma l-futur tagħna. Ekkum. Grazzi ħafna tal-liqsamt l-esperjenza tiegħek magħna. Thank you very much.